Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-Gvern ħabbar it-tnedija ta' skema ta' 12 miljun euro b'fondi Ewropej bilan li aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. L-iskema Access Employment tnediet mill-Ministru għall-Ekonomija, Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Huma spjegaw li din l-iskema se tiġi amministrata mill-Jobs Plus bilan li persuni żvantaġġati jidħlu malajr fid-dinja tax-xogħol. Fost dawk li jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema hemm żgħażagħ, persuni li għandhom aktar minn 24 sena u li ilhom 6 xhur bla xogħol, persuni ta' aktar minn 50 sena, persuni li għandhom edukazzjoni sa' livell sekondarju u persuni b'diżabilità. One News tkellem ma' Sorrentini Kawki, fundatur tal-organizzazzjoni volontarja Happy Parenting Malta, li refera l-effettività ta' din l-iskema. L-A2E hija l-iktar waħda kellna 3 persuni li kienu fl-A2E, jiġifieri Access to Employment, u napprezzaw lill-Ministru ċertu dawn il-fondi mill-Unjoni Ewropea li qed jiġu ingħata lil għaqdiet bħalna biex ngħinu nkomplu nagħtu sostenn lil familji bħal dawn u minnu fil-bżonn. Kif l-istess ħin lilhom infushom u kif l-istess ħin l-għaqda tagħna li tkompli bil-ħidma tagħha. Preżenti għal din il-konferenza, il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri sostna li pajjiżna għandu waħda mill-aqwa rati ta' persuni li jaħdmu fil-waqt li r-rata tal-qatt hija baxxa ħafna. Minkejja dan, sostna li permezz ta' din l-iskema, il-Gvern qed jassigura li jkompli jiggarantixxi u jiffaċilita l-aċċess għax-xogħol f'pajjiżna. Intant il-Ministru Xkembri semma s-suċċess ta' din l-iskema li permezz tagħha fl-aħħar snin ma' 3200 persuna sabu x-xogħol b'51% ikunu nisa. 15% qabżu l-età ta' 54 sena u 16% kienu persuni b'diżabilità. Dan fil-waqt li 78% kienu persuni li kienu barra d-dinja tax-xogħol għal aktar minn sentejn. L-iktar importanti din l-iskema benefikaw sissa minn kemm ilha teżisti fuq minn 3200 persuna. Dan ifisser li 3200 persuna li għandhom ċertu sfidi partikolari biex jitlu fid-dinja tax-xogħol illum il-ġurnata għandhom id-dinjità huma filgħodu jmorru jagħmlu xi ħaġa produttiva għax-xogħol. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li din l-iskema qed tiġi finanzjata b'fondi Ewropej mill-Fond Soċjali Ewropew li fih hemm allokati 40 miljun euro biex isir aktar investiment fil-ħaddiema u s-suq tax-xogħol ikun aktar reżiljenti. Dr. Bonnet sostna li s-sabiħ ta' din l-iskema hija l-kollaborazzjoni bejn il-Gvern min iħaddem u l-ħaddiema biex flimkien ikomplu jinvestu fis-settur tax-xogħol filwaqt li jiġu offruti aktar impjiegi ta' kwalità. Meta inti jkollok employer li jidħol din l-iskema u jħaddem ħaddiem permezz ta' din l-iskema se jkun qed jieħu sa 50% tal-minimum wage min-naħa ta' dawn il-fondi. Jekk iħaddem persuna b'diżabilità dak l-ammont jitla l-70%. Ġew qed nagħmlu b'mod konkret kif il-Gvern qiegħed permezz tal-fondi Ewropej jixpruna s-settur tax-xogħol u jiġbed iktar nies li s-settur tax-xogħol.